Hija uffiċjali l-aħbar li l-fabbrika Astracast f'Bulebel li kienet timpjega madwar 32 ħaddiem għalqet il-bibin tagħha għal dejjem. Il-fabbrika rrilokat mill-Marsa għal Bulebel propju ftit ta' xhur ilu u sa ftit ta' snin ilu kienet magħrufa bħala Stainless Steel Products Limited. Is-sitwazzjoni fl-Astracast kienet żvelata b'mod esklusiv mill-gazzetta Il-Mument fejn kien intqal kif fl-aħħar ġimgħat ħadd ma kien qed jitħalla jidħol fil-fabbrika ħlief il-management. Fl-isfond ta' dan kollu l-erba' l-ħaddiema kellhom laqa mas-sit tal-Astracast li huwa barrani. Il-ħamis imbagħad saret laqa bejn il-General Workers Union u l-ħaddiema fejn tħabbar li l-fabbrika spiċċat għal kollox. Wieħed mill-ħaddiema qalilna kif minn għada batuhom jirreġistraw għax-xogħol. B'ħaddiema jitilqu jibku wara li kien ilhom aktar minn 15-il sena impjegati ma' din il-fabbrika. Intant fl-istqarrija s-Solidarjetà ħaddiema Partit Nazzjonalista innotat bispjaċir dawn l-iżviluppi xejn sbieħ u s-sensi li qed jingħataw. L-SHPN qed jippretendi li f'dak li l-Gvern Laburista jiddeskrivi bħala l-aqwa żmien, kemm il-Gvern kif ukoll il-Union li tirrappreżenta lil dawn il-ħaddiema kellhom jaraw kif se jsalvaw l-impjieg ta' dawn il-ħaddiema u li jkunu informati b'kollox. Fil-fatt, fil-perjodu meta pajjiżna kien għaddej minn reċessjoni wara l-2008, Gvern Nazzjonalista dejjem intervjena biex jisalva t-telf ta' impjiegi f'fabbriki li kienu f'riskju li jgħalqu. Ħidma li waslet biex dak iż-żmien ġew salvati mijiet ta' impjiegi. L-SHPN temet tajt li wisq tibża li bħalma ġara bl-4,000 negozju li jgħalqu matul is-sena li għaddiet, dan il-Gvern mhux qed jagħti każ lil dawn il-fabbriki.